Nisa, irġiel u ġeneri oħra. B'dan il-kliem beda wieħed mid-diskorsi waqt dialogu dwar persuni LGBTIQ fil-People's Forum fih dan iċ-ċogim. Spikka fost oħrajn diskors ta' attivista minn Tonga, transgender u kattolika devota, li rakkontat kif l-ewwel darba li libset il-bis ta' mara kien meta marret il-Knisja ma' nannità. Dakinhar ħadd ma ħares lejn il-qassis imma leha, Jolene Matajele. Tkellmet dwar il-biża' u s-sens ta' inċertezza li għaddu minnhom nies transgender. Jiena ħoloqni Alla, kif jien, u dan għandu jaċċettah kulħadd. Komplet tajt. L-esperjenza ta' Jolene kienet relattivament pożittiva ħdejn dik ta' kelliem minn Belize, pajjiż fl-Amerika Ċentrali. Caleb Orozco tkellem dwar restrizzjonijiet fil-postijiet tax-xogħol li jesperjenzaw persuni LGBTIQ. Semma restrizzjonijiet ukoll fis-sistema edukattiva u fil-migrazzjoni minn u lejn pajjiżi oħra. Tkellem dwar in-nuqqas ta' sapport li jingħataw familji u l-oppożizzjoni qawwija min-naħa ta' ċertu organizzazzjonijiet reliġjużi. B'ċertu passjoni tkellem dwar in-nuqqas ta' preżenza meta tiġi organizzata xi protesta favur drittijiet ta' persuni LGBTIQ. Iżda b'determinazzjoni stqar li l-ftit għexieren huma biżżejjed biex tibda titwitta it-triq għall-bidla. Problema oħra li semma hija r-ratifikazzjoni ta' trattati internazzjonali. Fil-Kenja mbagħad hemm sensi kbar ta' tama. Attivist tkellem dwar kif il-President riċentement meta kien mistoqsi bla avviż minn ġurnalisti ta' CNN sostna li l-Kenja mhux se tħalli li ssir persekuzzjoni ta' minoranzi. Pażżejr il-qudiem imma jibqa' l-fatt li trade unions, pereżempju, ma jiddiskutux b'mod apert ma' rappreżentanti ta' persuni LGBTIQ. Ħareġ ċar li drittijiet ta' persuni LGBTIQ f'Malta huma avvanzati ferm, b'mod speċjali bl-introduzzjoni ta' Unjoni Ċivili ta' din il-leġislatura.